Qatt smajt bi trademark, patent jew copyright. Sabiex isir jaf aktar dwar dan One News iltaqa' ma' Matthew Pisani, id-Direttur tar-Reġistrazzjoni tal-Proprjetà Industrijali fiħdan il-Ministeru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi. U spjegalna li trademark tfisser kwalunkwe sinjal li jista' jiġi rappreżentat b'mod grafiku u li jiddistingwi l-oġġetti u s-servizzi ta' negozji minn dawk ta' ħaddieħor. Patent jew aħjar il-privattiva essenzjalment hija garanzija fuq xi forma ta' proprjetà intellettwali li tagħti lill-inventur drittijiet esklusivi. Il-copyright tapplika l xogħlijiet oriġinali ppubblikati jew mhux ippubblikati fil-waqt il-privattivi japplikaw għal invenzjonijiet ġodda u prodotti ġodda. F'dan il-qasam Malta tinsab fuq qudiemnet fl-Unjoni Ewropea kif spjegalna Pisani permezz tal-European Innovation Scoreboard. Riżultat ferm pożittiv li ksibna li ġimagħtejn ilu ħareġ l-European Commission ħarġet studju li jissejjaħ l-Innovation Scoreboard 2025 u Malta qabżet postijiet għoljin ħafna, kisbet riżultat pożittiv u waħda mill-fatturi importanti għalfejn Malta kisbet dan ir-riżultat kien minħabba l-fatt li żdied applikazzjonijiet ta' trademarks. U allura wieħed jistaqsi kif għandi napplika sabiex nirreġistra. Nigwidaw il-pubbliku biex jagħmel ġiex affarijiet l-iktar importanti. One biex jara jekk hemmx trademark simili jew identika għal tiegħu. Għaliex għax jekk hemm trademark simili jew identika, aħna nħeġġhom biex ma jibqgħux għaddejjin bl-applikazzjoni għax jista' jkun li tiġi jew irrifjutata jew kellha aktar tkun tiġi opposta aktar quddiem waqt il-proċess. Jiġifieri aħna nagħtu dak il-parir. U il-fażi l-oħra, l-eżerċizzju li ħorridu jagħmlu huwa biex jidentifikaw taħt liema oġġetti jew servizzi li jixtiequ jipproteġġu t-trademarks, il-logos tagħhom. Wara li jsir dak il-proċess, l-individwu jiġi quddiem l-uffiċċju u mbagħad isu kull m'għandhom bżonn japplikaw jdaħħlu d-dettalji tagħhom personali. Id-Direttur tar-Reġistrazzjoni tal-Proprjetà Industrijali żied jinnota l-benefiċċji abbinati ma' dan. One inti tkun ħdimt ħafna u stinkajt biex tagħmel reputazzjoni għat-trademark tiegħek, nimmaġina li forsi investejt ħafna ħin, ħafna xogħol, ħafna riżorsi biex krejajt dik il-brand, dik il-isem. Allura importanti li tipproteġġih dak il-brand li tkun ħloqt. Barra minn hekk hemm studju wkoll li fejjurik illi dawk il-startups, dawk il-SMEs, dawk il-kumpaniji kbar illi jkollhom il-brands, it-trademarks reġistrati mal-uffiċċju huma jiksbu iktar suċċess.